l-ekonomija maltija se tibqa' tikber u se tkun fost laqwa fl-Europa dan inat mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li sa' fl-axħar rapporti dwar pajizna kellu jammel revizjoni l fuq ta' d-bassir li kien għamil xar ilu bis. Wara ġemat tal intensivi f stess, minn rappresentanti l-IMF kellu prattikament bis klim ta' tifħir għat ekonomika lokali. Fl-aħħar rapporti għaw li għadu kemġi ġi ippublikat, la jemmef bassar li din is sena l-ekonomija maltija setik ber berba fil-mija u bit-3.5 fil-mija fl-2024. Bek spiċċajoll li tkabbir as-sentej li juma. Min kif antiċipa f'Ottubru, dan l axar rapport tal-EMF ġie publikat ftit jiem biss wara dak mill-Kummissjoni Ewropea li koll et tanticipa l-ekonomija Maltija se jkollha l-akbar kabbir ekonomiku fost is 27 Stat Membru tal-Unjoni Ewropea din is-sena u fis-sentej li ġejjin. Rapporti din il-ġimma dak tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu, mudis jgħat li l-pajizna ċertifikat iħor għatmesċi jgħalija ekonomika tal-Gvern immesċi mill prim ministru Roberta Bela, waqt li konfermatinna il-rating A2 bi prospetti stabli. Dan waqt li pajizi oħrajn għet jaraw il-klassifikazzjoni ta' dejjem tonqos, F'kummenti l one News, il-kap tal-missjoni f'Malta tal-Fond Monetarju Internazzjonali, Kotaro Ishi, enfasizza li l-irkupru b'saħħtu li kellha Malta mill-pandemija u impressjonanti. Daqstant ieħor faħħar ir-reżiljenza l wera pajjiżna anke fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Malta's economy has recovered very fast, very strongly since the pandemic. And the resilience of the economy against the shock of the pandemic and then energy crisis that mean that after Russians invasion Ukraine was remarkable. Fil-rapport li MF jinnota li fost il-fatturi li kontribuow għat kabbir ekonomiku kienem b-mod speċjali il-sosten fiskali li moti gvern permets tal-politika ta' stabiltatija u fl-enerġija i permetta li l-familji u negozi ma jitabbow b-lebda pizijiet fil-konti ta' dawl u l-fi u l-sfost uħrajn fl saret referenza u għal kif irrata tal-qat lokali tinsab fl-aktar livelli baxxi fl-istorja. Ko tarro iċi, li l-sfid li t-taffacġi għal-ekonomija maltija jibqo partikolarment laċ għal-ħaddima u l-inflazzjoni li s-taffqaf 2% minn qabel l-sfidi internazjonali bla preċedent għanke k-naqse drastikament metam għabbel ma' sena ilu. Fil-wakt li l-font monetarju internazjonali u kol tal-fema li s-sussidi fuq l-enerġija għandhom jitnaħħu u l-pajis jifuqa kompletament fuq l-alba ambientali, ġi rammarkat il-pjan tal-gvern li bih qas id-defiċit. F'dan ir-rapport, l-esperti indipendenti arfu anke l-progress li sar fil-qalba digitali permezz tal-pjan tar-kupru u reżiljenza li ġej minn fondi Ewropej l-IMF is-semmi u koll il-budget soċjali għas-sena d li ġi i-prezentat fl aħħar t-ottubru. is kif dan introduċa aktar għajnuna l-gruppi vulnerabli fil soċjetà partikolarment il-pensionanti li se jkunu qed jizdi du 15 mistaċill uro fil-ġima. Il-rapport faħħar il-mizuri għet l-gvern fa l-istabilta finanzjarja u l ħidma fil-qasam governativa.